Jekk għandi bir, l-ilma tiegħu tajjeb biex nużah. Skont ċensiment tal-2010, 35% ta' djar abitati f'Malta għandhom bir. Dan ifisser li hemm potenzjal kbir sabiex titnaqqas il-pressjoni fuq ir-riżorsi naturali tal-ilma, dejjem jekk dawn il-bjar jinżammu fi stat tajjeb. Ejja npoġġu kollox f'kuntest. Gżira żgħira fil-Mediterran, klima xotta u sjuf nixfa u twal. Li għandna bżonn naħżnu nużaw l-ilma bil-għaqal u fatt magħruf. Xejn ġdid, minn dejjem hekk kellna nagħmlu, anke l-ħaddiema li bnew ħaġar qimu li bnajdra iffaċċjaw l-istess problemi, anki huma kellhom bżonn jixorbu x'għamlu. Ħafru bjar biex jiġbru l-ilma tax-xita li wħud minnhom għadhom jeżistu sal-lum bħal dawk f'tal-Misqa pass il-bot mill-Imnajdra. Hemm tista' tara diversi bjar kbar taħt l-art forma ta' ampjena li huma maħsub li kienu mħaffra mill-bniedem Neolitiku xi żmien bejn is-sena 3600 u s-sena 1500 qabel Kristu. Qed tara il-konservazzjoni tal-ilma mhix idea ġdida. Issa daqshekk storja, jekk f'darek għandek bir bl-ilma, dan li ġej importanti ħafna lik. L-ewwel, l-ilma tal-bir m'għandu qatt jintuża x-xorb, ikel jew biex tinħasel. Għaliex jista' jkun fih mikrobi jew tniġġis ieħor li l-ilma ġabar qabel ma wasal fil-bir tiegħek. Li talli l-ilma mhux biżżejjed għaliex mhux il-kontaminanti kollha jiġu eliminati u għaldaqstant xorta ma jkunx tajjeb għax-xorb. Madankollu, l-ilma tal-bir jista' jintuża biex jissaqqi l-pjanti, taħsel l-art u twieqi, taħsel il-ħwejjeġ jew il-karozza, tiflaxxja t-toilet jew timla xi akkwarju jew vaska ornamentali. B'dan l-użu tista' tnaqqas il-konsum tiegħek tal-ilma mill-mains madwar nofs, tajjeb għalik u tajjeb għall-ilma. Ftit pariri sabiex tieħu l-aktar benefiċċji mill-bir tiegħek. Kull żgur li l-bjut, il-modijiet u l-art tal-ġnien ixaqilbu sabiex jiddereġu l-ilma tax-xita lejn il-bir. Meta tbajjat jew tisboħ il-bejt, uża żeba' mingħajr kimika tossika. Qabel jibda l-istaġun tax-xita, naddaf il-bejt, il-modijiet, il-kanali u l-pajpijiet. Żomm il-bir dejjem moti. Għatt il-bokka ta' kull kanna jew pipe b'xibka biex insetti, asafar jew annimali żgħar oħra ma jkunux jistgħu jidħlu fihom. Il-pipe li minnu tella l-ilma tal-bir m'għandu qatt timis mal-qiegħ biex tevita trabiet u l-ħama li jinġema fil-qiegħ. Kull ftit snin naddafu ċċekkja l-bir għal qsim minn fejn l-ilma jista' jiskula u jintilef. Uża l-ilma tal-bir b'mod regolari sabiex l-ilma jibqa' frisk u ma jrabbix mikrobi u batteri. Biex tuża l-bir ma tkunx xi professur, jekk f'darek għandek wieħed, użah. Tifranka l-flus u tnaqqas xi ftit mill-pressjoni fuq ir-riżorsi naturali tagħna. Ftit flimkien jiffranka ħafna lil xulxin. Għal aktar informazzjoni żur ilma.org.mt. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.